F'attività politika fejn silem il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wieħed li gvern ġdid nazzjonalista jirranġa telqa li qali li teżisti Fawdex, wieħed li Fawdex jitħaddem ekonomija li fiha l-ġid jinħoloq tgawdi minnu Malta u mhux il-kontra. Dr. Grech qal li l-miri tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex huma impjiegi pagi tajbin u allura il-bżonn ta' konnettività tajba bejn il-gżejjer. Wieħed li gvern ġdid nazzjonalista jżid il-flotta tal-vapuri għal 5, iżid il-vapuri li jesaw aktar karozzi u passiġġieri sabiex jiqsar il-ħin ta' stennija, iżid vapuri li jagħmlu traġitt f'inqas ħin u jżid is-servizz tal-fast ferry u jagħmel faċilitajiet ġodda fejn jitrakkaw il-vapuri. Komplajt li hemm bżonn investiment fis-settur marittimu Fawdex u li jitħares il-potenzjal awċi fit-turiżmu rurali u l-ambjent. Għal il-Partit Nazzjonalista jemmen li Fawdex hemm bżonn infrastruttura diġitali b'saħħitha għalhekk kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinvesti fost oħrajn fl-intelligenza artifiċjali u f'xogħol ta' back office. Wara l-fema li l-Gvern ma ħloqx opportunitajiet ġodda u ħeġġeġ lin-nies biex ma jerġgħux jagħtu ċans lill-Partit Laburista. Par eżempju semma l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li qal li lan bena u lanqas se jinbena għax skontu il-Gvern m'għandux l-intenzjoni iwettaq dan il-proġett. Wieħed għalhekk li se jkun Gvern ġdid nazzjonalista li se jibni sptar ġdid f'Għawdex. B'referenza żieda fil-prezz ta' diversi prodotti u servizzi essenzjali għal familji, Dr. Grech qal li l-Gvern mu jieħu l-ebda inizjattiva biex irażżan din iż-żieda hawnhekk semma kif il-Partit Nazzjonalista wieħed krediti ta' taxxa negozji u tneħħija tat-taxxa fuq il-kola. Irrimarka li l-Gvern iffukat biss biex fi kliemu jiddefendi l-ħniżrijiet u jaħbi l-verità biex fost oħrajn isikket lil ġurnalisti u jneħħi drittijiet tan-nies. Hawnhekk irrefera l proposti tal-Partit Nazzjonalista favur il-familja u qal li Gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fit-tfal u l-ġenituri billi fost oħrajn se jistendi l-lif tal-ġenituri. Irrefera l-istħarriġ tal-fema pubblika dwar Għawdex u qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf imma se jibqa' ffukat fuq in-nies għan-nies li jridu futur aħjar għal Malta.